Il-Partit Nazzjonalista qed jippreżenta l-viżjoni li ser twassal sabiex pajjiżna ikun verament aħjar. Kliem is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino waqt li kien qed jieħu sehem fil-programm Analiżi fuq Net Television. Michael Piccinino saħaq li s-survey li sar mid-Times juri li d-distak bejn iż-żewġ partiti naqas b'20,000 vot. Turija ċara ta' kemm il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista qed tasal għand l-elettoral Malti. Huwa stqar li fil-ġimgħat li ġejjin il-Partit Nazzjonalista ser ikun qed jippreżenta viżjoni holistika għal pajjiżna li għandha dmir li tolqot l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti wawċi kollu. Dwar l-iżvilupp massiġġ tal-Marina f'Marsa Scala, Michael Piccinino saħaq li jekk dan il-proġett mhux ġej minn Robert Abela kif sqar id-deputat Jean-Claude Mikallef, allura din tqajjem ħafna mistoqsijiet. Jekk Robert Abela mhux ġej minnu dan il-proġett, allura iqajjem ħafna iktar mistoqsijiet għaliex jinborġ. Kien jgħid jimbotta l-proġett u jiddefendih pubblikament din il-ġimgħa. Jiġifieri Robert Abela tilef il-kontroll daqshekk fuq il-kabinett tiegħu illi għandna sitwazzjoni fejn għandek il-Ministru jinborġ qiegħed hemm jimbotta proġett kontra vida ta' Robert Abela. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn saħaq li dawn in-nies li jmorru hemm sabiex jiskontaw sentenza għal emilhom għandhom jiġu riformati sabiex dawn in-nies joħorġu minn hemm aħjar. Huwa stqar li jekk ma jsirx hekk mhux biss tkun qed issir vendikazzjoni mal-ħabsi iżda anke mas-soċjetà in ġenerali. Li dak li jkun jidħol hemm ġew u ssir vendikazzjoni miegħu flok ngħinuh sabiex jirriforma ruħu ħalli joħroġ bniedem aħjar, mhux biss hija vendikazzjoni ma' dak il-proxmu li għad hemm ġew, hija vendikazzjoni mas-soċjetà illi nkunu fallejna illi dak il-persuna, dak l-individwu ma nkunux tajnih lajnuna kollha meħtieġa biex jirriforma u joħroġ u jkun bniedem aħjar. Michael Piccinino għamel aċċenn għal fake news li ħarġet il-medja tal-Partit Laburista aktar kmieni din il-ġimgħa. Il-fatt il-Media House min tipprova tikxef sors ta' Media House ieħor hija kundannabbli, speċjalment fid-dawl li għadu kif kellna inkjesta pubblika illi tkellmet fuq il-protezzjoni li għandhom bżonn il-ġurnalisti u mhux talli il-Gvern Laburista ma tallimx minn dawk l-iżbalji imma urina li ma tallem assolutament xejn. Dik l-ewwel waħda. It-tieni ħaġa li hija xokkanti allura fuq livell politiku darba hija illi il-Gvern Laburista bil-medja tiegħu huwa moħħu biex jattakka l-messaġġier. Jiġifieri jekk hemm abbużi fil-ħabs, jekk hemm affarijiet li ma għandhomx isiru, irrelevanti min huwa l-persuna li qed jitkellem fuqhom. Jekk it-tmexxija tal-ħabs, id-direttur tal-ħabs direttament id-direttur jridu naħseb ngħidu l-affarijiet huma id-direttur personalment qed imexxi b'mod ħażin. Kif tattakka l-Net News għaliex jagħmlu intervista biex toħroġ il-verità? Wara rapporti li l-elezzjoni tista' ssir f'Novembru, Michael Piccinino sostna li huwa evidenti li l-gvern ta' Robert Abela jinsab f'paniku, tant li Abela qed jingħata l-parir sabiex isejjaħ elezzjoni mill-aktar fiss. Is-Segretarju Ġenerali saħaq li l-bidla fil-pajjiż ma ssirx biss minn Bernard Grech iżda mill-poplu Malti u għawċi kollu. Bidla ħassir biss jekk inti li qed tismana tagħmel il-pass ukoll u tgħin attivament sabiex ikun din il-bidla. Il-bidla ħassir biss jekk inti tinaqqad magħna tgħinna sabiex inkomplu nbidlu fejn hemm bżonn ħalli nilħqu l-aspirazzjonijiet tiegħek imma wkoll ħalli tgħinna sabiex nilħqu l-aspirazzjonijiet tal-poplu Malti u għawċi kollu. Il-bidla ħassir biss jekk naħdmu l-koll flimkien sabiex nġibu. Xerona De Bono, Net News.